F'dawn l-aħħar 5 snin 551 persuna ġew salvati minħall il-mewt permezz ta' intervent f'waqtu minn uffiċjali tal-Pulizija. L-aktar każijiet komuni kienu attentati ta' suwiċidji li b'negozjar bejn il-vittmi u uffiċjali tal-Pulizija il-persuna jagħmel pass lura missija ħażina li tiġi fuqu. F'dawn l-aħħar 5 snin kien hemm 507 każi fejn il-Pulizija tat l-ewwel għajnuna tagħha. Bħal meta uffiċjali tal-Pulizija kienu kruċjali biex persuni midruba f'inċident ta' traffiku ma jitilfux ħajjithom fuq il-post. L-akbar ammont ta' persuni salvati kien fl-2015 meta ġew salvati 143 ħajja segwita mis-sena 2014 b'138 persuna. Sa Ottubru tas-sena l-oħra 53 persuna ġew salvati minn xi uffiċjali tal-Pulizija. Is-Surġent Elisin Formosa li tul dawn l-aħħar 15-il sena ta' servizz fl-Assa tal-Belt irrakkontat ma' One News li tul il-qadi ta' dmirijieta iltaqet ma' diversi każi ta' suwiċidji u kull każ tiddiskrivih bħala ġlieda kontra l-ħin. Tibda titkellem magħhom, tibda tassessja kemm hi gravi s-sitwazzjoni jew il-persuna f'liema stat qiegħed jekk hux xinduna il-persuna li hemm xi ħadd qed ikellmu għax ġieli jkun hemm sitwazzjonijiet li tant li l-persuna ma tkunx taf letteralment tella tħajt laqas biss tkun qed tinduna li hemm xi ħadd qudiemha qed jipprova jkellimha biex jgħinha. Is-Surġent Formosa qalet li f'każ partikolari raġel ipprova jagħmel suwiċidju minħabba nkwiet ma' martu. U ma ndunax li jiena kont il-pulizija, jiena kont is-surġent li qed inkellmu, ma tant kien blackout li jiena li beda jarani bħala xi ħaġa bħala oġġett femminili. Ma bedix jikkalkulak kontx is-surġent jew kontx naf inders jew persuna li forsi kienet għaddejja minn hemm. Jiġifieri u l-unika ħaġa li stajna nagħmlu kienet li jiena nara ħalqi. Il-Belt hija waħda mill-aktar lokalitajiet li fiha jsiru suwiċidji minħabba l-għoli ta' madwara. F'ħafna mill-każijiet il-Pulizija rnexxielha tinterċetta attentati mal-ewwel u tkun fuq il-post fil-ħin. Jew jinformawna nies li jkunu għaddejjin mit-triq jew minn dawk in-nies li jkunu għedin ġo xi ġonna. Sfortunatament kien hemm ukoll każijiet fejn membri tal-familjari huwa jiċemplunna għax ikunu imħassbin li t-tifel jew it-tifla tagħhom ikunu se jagħmlu jew ikunu għamlu xi ħaġa fil-verità u naħseb dik l-ar meta ikun hemm il-membri tal-familja involuti. Is-Surġent Formosa tgħid kif ċertu każijiet kien hemm żgħażagħ u adolescenti li jkunu se jagħmlu suwiċidju hija tinnota s-sodisfazzjon ta' meta każ ta' attentat ta' suwiċidju jinbidel fi twelid ta' ħajja ġdida u kif każijiet bħal dawn iservu sabiex il-pubbliku jara l-pulizija b'mod differenti. Però jiena dejjem ngħid li l-bniedem meta jħossu veru fit-tarf li hu jiġi ma jista' jagħmel xejn aktar ikollu bil-forsi li korri għalina. U jiena iva nemmen li ċ-ċittadini hemm barra japprezzaw iva x-xogħol li nagħmlu aħna.